Rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO jikkonferma kif l-Isptar Monte Carmeli kien qed isir ingaġġ irregolari tal-impjegati waqt li dan l-isptar kien qed jopera b'kuntratt għal servizzi klerikali outsourced illi sar b'disin difettuż. L-maniġjar dajjef tal-kuntratt saħansitra xekkel il-valur miksub għal servizzi klerikali f'dan l-isptar. Il-kuntratt analizzat mill-NAO kien sar f'Lulju tal-2018 permezz tal-hekk imsejħa Negotiated Procedure, jiġifieri ngħata mingħajr sejħa għal tender li kieku kienet tiżgura kompetizzjoni għall-aqwa offerta possibbli. L-analiżi uriet numru ta' difetti fid-disin tal-kuntratt fosthom in-nuqqas ta' mezzi li bihom tista' titkejjel il-prestazzjoni u saħansitra n-nuqqas ta' persuna uffiċjalment responsabbli mill-kuntratt. Dan bil-konsegwenza li l-isptar spiċċa f'pożizzjoni żvantaġġata meta jiġi biex jaċċerta l-implementazzjoni holistika ta' dan l-arranġament. Fost l-oħrajn l-NAO sab li skont il-kuntratt kellhom jiġu impjegati 60 full-timer, iżda sa' Settembru kienu ddaħħlu 134 li wħud minnhom spiċċaw jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni jew ta' sigurtà minflok xogħol klerikali. L-istudju wera wkoll kif indaħħlu l-uffiċjali tal-gvern meta kienu involuti direttament biex jirreferu individwi sabiex dawn jiġu impjegati mill-kuntrattur u assenjati biex jaħdmu f'Monte Carmeli. Bil-konsegwenza li wħud minn dawk li kienu qed jagħmlu xogħol mhux klerikali ma kinux qed jilħqu l-livelli mistennija. L-NAO hawn jinnota li l-isptar kien qed isiba diffiċli ħafna li jitlob li jinbidlu n-nies li ma jkunux qed jilħqu livell ta' prestazzjoni mixtieqa peress li jkun irreferihom lill-kuntrattur huwa stess. L-Awditur Ġenerali sab ukoll li s-servizz ta' tindif kien mixtri permezz ta' sejħa l-kwotazzjonijiet anke jekk il-prezz ta' dan is-servizz kien jaqbes il-limitu finanzjarju allokat għal dan il-metodu ta' xiri. Instab ukoll li m'hemm l-ebda kuntratt formali jew dokumentat għax-xiri ta' dan is-servizz waqt li n-numru ta' individwi ingaġġati b'dan l-arranġament ġew assenjati xogħol li mhux relatat ma' tindif u l prodotti ta' tindif użati f'Monte Carmeli kienet dubjuża.